Il-ġurnata tal-anzjani qegħdin, l-anzjani ħin. L-anzjani li tagħna l-età nirringrazzjaw il-Mulej. Kliem ix-xieħ żomm fih dan hu li jixtiequ l-anzjani li żgħażagħ jagħtu każ aktar il-pariri tagħhom. Aħna dejjem intuhom pariri tajba. Jieħdu ħsieb il-ġenituri tagħhom u l-anzjani jieħdu ħsiebhom mhux jiskartawhom. Ma nistmati. Għaliex? Għax ma ndomx rispett lejna. Kellhom bżonn jimxu bħal ma nimxu aħna. Jieħdu ħsiebna jisimgħu milli ngħidulhom il-pariri tagħna. Fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali għall-Anzjani, l-anzjani qalu li huwa essenzjali li jżommu ruhom attivi. Nipprova, imma aktar qabel aħjar għax kont Jacob of all trades master of none jinħi. Minnajr ma tieqaf u taħseb dejjem x'għandek tagħmel bil-karta miktuba. Ħalli tkun taf li ġurnata fulab. Jina ħobb iżomm id-dera tiegħi u kulħadd toħobbli hemmhekk u jgħidu li kemm tilbes, kemm it-pulita, għax inħobb jiena. Dejjem tipprova tgħix ġurnata b'ġurnata. Tara l-affarijiet pożittiv, mhux tara negattiv biss kif kultant nagħmel jiena, ġifieri rammettija. Imma żomm ruħek attiva. Irmur l-għat magħhom u kull ġimgħa u xi tliet darbiet fix-xahar joħorġuna. L-anzjanità tkun għadak b'saħħtek. Taddija imma mbagħad. Imma insomma ma ngejgirx. Jiena bniedem soċjali ħafna u minn daw li niċċajta ħafna u nżommhom ħepi kemm jista' jkun u nejn il-kull minnu fil-bżonn sa ngħinu żgur. It-tema magħżula minn Nazzjonijiet Magħquda din is-sena hija x-xjuħija b'dinjità, l-importanza tat-tisħiħ ta' sistemi ta' kura u appoġġ għall-anzjani madwar id-dinja. Jekk tarahom li mhux qed jieħdu sehem, aħna mmorru fuqhom, inqajmuhom fuq tagħhom, dejjem inżommhom nippruvaw ferħanin. Il-Jum Internazzjonali tal-Anzjani twaqqaf f'Diċembru tal-1990 mill-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda. Għal-Grazzatella ma jqosna xejn.